Id-dranaġġ mhux l-aktar suġġett li wieħed jieħu gost jitkellem dwaru, iżda naħseb qatt m'għaddilek minn moħħok kemm fil-fatt id-dranaġġ hu riżorsa importanti. Jekk irridu nkunu verament sostenibbli, irridu naraw li xejn ma jinħela. Lanqas dak li nitfgħu fid-dranaġġ, jiġifieri dak li bl-Ingliż nirreferu għalihom bħala it-3 Ps: pee, poo u toilet paper. Dawn jistgħu jinbidlu f'enerġija nadifa msejħa biogass jew inkella imsoffija purifikati biex jagħtuna ilma ġdid li jista' jintuża għall-agrikoltura, għall-industrija u għat-tisbieħ tal-pajżaġġ, tal-ġenn. Dak li ma jintużax ikun pur biżżejjed biex jintefa' lura l-baħar mingħajr iċ-ċans li ssir xi ħsara lill-ambjent. L-ilma maħmuġ wara li għadni mill-katusi tad-dar tiegħek jidħol f'netwerk enormi ta' katusi twil aktar minn 1500 km u b'aktar minn 100 stazzjon tal-ippumpjar li jiddiriġu l-influss lejn wieħed mit-tliet impjanti għat-trattament ta' dranaġġ li qegħdin f'Tabarkat, fil-Mellieħa u f'Ras il-Ħobb Sgħawdex. Mhux permess li l-iskart jintrema fid-dranaġġ għax jista' jeħel fit-triq u jimblokka l-katusi. Kif il-pressa mbagħad iżdied, il-katusi jinfgħu u d-dranaġġ inixxi fl-art. Dan id-dranaġġ mhux trattat jista' jnixxi fil-ħamrija u jaffettwa l-uċuħ tar-raba. Jew jiskula l-ilma tal-pjan li eventwalment irridu nużaw għax-xorb. Jista' wkoll jispiċċa fl-ilmijiet tal-kosta b'dannu kbir għall-ħajja marittima. U għaddijo l-istatus ta' eċċellenza li ngħatajna fl-aħħar snin grazzi għal progress u titjib li sar fl-infrastruttura u l-impjanti għat-trattament ta' dranaġġ. Jekk l-affarijiet mormija jirnexxilhom jaslu sal-istazzjonijiet tal-ippumpjar jew l-impjant ta' trattament ta' dranaġġ innifsu, jistgħu jimblokkaw il-magni u l-pompi li jikkawżaw ħsarat kbar li jistgħu ifissru waqfin totali tas-sistema li titratta 67 miljun litru dranaġġ kuljum. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma taħdem bla qiegħda biex tiżgura li s-sistema tibqa' topera. Iżda dan l-imblokk jista' jieħu ġranet sħaħ sabiex jissolva b'ispejjeż enormi li jridu jitħallsu mit-taxxi tagħna. Qabel ma jibda jiġi trattat, id-dranaġġ jitpoġġa f'tankijiet kbar ta' arjazzjoni fejn jitqalleb sabiex tiddaħħal l-arja. Konċentrazzjoni kbira ta' batterji tikol il-materja solida li wara tiġi estratta mis-sistema. Wara trattament, id-dranaġġ jissepara fil-maċar mingħajr riħa iżda b'konċentrazzjoni għolja ta' batterji u ħama. L-maċar, għalkemm mhux tajjeb għax-xorb, jista' jintefa' lura fil-baħar mingħajr ebda ħsara n-natura. Parti minn dan l-maċar jgħaddi għat-tielet fażi tat trattament, fejn id-dranaġġ trattat jinbidel fi new water li jista' jintuża għall-irrigazzjoni. Il-ħama tista' tintuża biex tkun prodotta l-enerġija permezz tal-biogass. Kif qed tara, l-ilma li inti tarmi hu riżorsa importanti u għalhekk m'għandek qatt tarmi fid-dranaġġ affarijiet li mhux posthom hemm. Finalment, u importanti wkoll li kull ħsara fis-sistema tad-dranaġġ tiġi rrappurtata mill-aktar fis possibbli. Għal aktar informazzjoni żur ilma.org.nt. L-ilma ibda minnu. Dan il-proġett hu parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.